Taħt Gvern ġdid Laburista se titnieda l-ewwel strateġija nazzjonali dwar is-saħħa tal-mara dan tħabbar mill-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela waqt diskussjoni organizzata mill-Fera Nisa Laburisti fil-Furjana bħala parti mill-kampanja elettorali Laburista għall-elezzjoni ġenerali ta' 30 ta' Mejju li ġej bit-tema Int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna. Dr. Bela spjega li se twaqqaf l-ewwel klinika tas-saħħa tan-nisa iddedikata għal check-ups ġinekoloġi u preskrizzjonijiet ta' kontraċettivi. Li nista' inħabbar illum ukoll huwa illi dak li għattint Caroline jagħmel ħafna u ħafna sens u jekk fit-30 ta' Mejju ningħataw il-fiduċja, it-terapija kollha illi tkun mogħtija bir-riċetta relatata ma' hormone replacement therapy se tkun fuq il-formularju u allura tingħata mingħajr ebda ħlas. Fil-qasam diġitali u l-protezzjoni tal-vittmi, il-Prim Ministru għall il-Pulizija se żżid l-hekk imsejħa online patrols biex tieħu azzjoni kontra riski u abbużi online, partikolarment fejn jitlu tfal u persuni vulnerabbli u affakkar ukoll li vittmi ta' violenza domestika se jkunu jistgħu jiġdu permezz ta' video conferencing biex il-proċeduri li involvuhom jingħaqdu fl-iqsar żmien possibbli. Intqal ukoll li Gvern ġdid Laburista se jdaħħal liġijiet kontra image-based abuse u l-użu abbużiv ta' deepfake. Sattant il-mexxej Laburista ħabbar ukoll li taħt Gvern ġdid Laburista se jiġi offroad taħriġ l-artisti dwar in-negozju, inkluż gwida fuq l-amministrazzjoni tal-finanzi, reklamar, il-prezzijiet u aspetti legali relatati max-xogħol kreattiv. U għalhekk illi se nkunu qegħdin noffru servizz ta' sejjaħlux mentorship jekk huwiex konsulenza fuq in-negozju li huwa relatat mal-arti. Fosthom fil-financial literacy, f'dak kollu illi huwa abbinat ma' tmexxija ta' negozju biex nagħtu l-iprem opportunità lill-artisti kollha tagħna illi jiżviluppaw il-potenzjal sħiħ tagħhom u huwa b'dawn il-miżuri li huma targeted, speċifiċi għal dan is-settur.